Nsemmilkom u nilqakom għal programm News.Mt. Dan huwa l-ewwel programm f'dan l-istaġun. U l-ewwel programm se joħodna lil minn xtutna. Infatti se mmorru fi gżira oħra, gżira li tinsab l-isfel minn pajjiżna u viċin it-Tunezija u li tagħmel parti mill-Italja. Qegħdin nitkellmu dwar Lampedusa. U meta ngħidu Lampedusa, ħafna awtomatikament jiftakru fl-immigrazzjoni. Il-kollega Alejandro Balzan żar Lampedusa u hemmhekk sab realta differenti. Kif se naraw? Snin kienet magħrufa bħala l-Iżola Bella, l-gżira s-sabiħa. Iżda din il-fama seta tittabnet xi ftit meta fl-aħħar snin Lampedusa kienet qed tidher fl-aħbarijiet biss minħabba l-wasliet tal-immigranti illegali. Però żjara f'din il-gżira fin-naħa t'isfel ta' Malta tixhed kif ir-referenza tal-gżira s-sabiħa tassew tixirqilha. Fuqha żmien jisu waqaf numru ta' snin ilu, fejn kontrarju għal Malta l-iżvilupp ma tappanx il-ġmien naturali tal-post fejn jiddominaw il-bajjiet u r-riservi naturali. Minkejja dan il-komunità lokali li tot madwar 6,000 ruħ u tgħix mit-turiżmu u s-sajt kellha tiffaċċja sfidi kbar. Il-kriżi ekonomika fl-Italja, il-post minn fejn jaslu l-ikbar ammont ta' turisti u l-immaġini negattivi li taw id-deritt eluf ta' immigranti jaslu l-Italja ħallew l-effett tagħhom. Is-sindku tal-post spjegat ma' News li l-impressjoni ta' ħafna li l-gżira hija invaduta mill-immigranti hija żbaljata anke jekk għal snin twal il-komunità verament iffaċċjat din l-isfida. Lampedusa da 20 anni. Lampedusa ilha 20 sena tiffaċċja waħedha din id-drama fil-Mediterran quddiem l-indifferenza u l-omertà ta' kulħadd tal-awtoritajiet li kellhom jintervjenu. Iffaċċjajna waħedna d-nawfraġġju tal-2013 u għalhekk irrabjati. Come il naufragio del 3 ottobre del 2013 e quindi siamo arrabbiati. Ir-residenti huma arrabjati għal iktar minn hekk. Sono arrabbiate io. Irrabjati wkoll anke għaliex il-medja użat Lampedusa biex tirrakkonta invażjoni li kienet għadha ma teżistix. Lampedusa per raccontare un'invasione che invece ancora non c'era. Is-sindku Nikolini sostni li l-kriżi fl-Ewropa llum qed tixhed realtajiet iktar ibsa minn dawk li għexet Lampedusa fl-aħħar snin. Oggi finalmente possiamo dimostrare. Sa fl-aħħar nistgħu nuru li l-mezzi tal-informazzjoni għamlu propaganda bi prezz għal Lampedusa u nistgħu. Illum hawn emerġenza serja li tolqot lil kulħadd fil-konfini tal-Ewropa. E riguarda tutti i confini d'Europa. Forsi ftit jifmu li l-mod kif Lampedusa saru jindirizzaw dawn il-waslet huma differenti ferm minn pajjiżna. Jeżisti l-vantaġġ li Lampedusa hija parti mill-Italja u għalhekk sa ftit sigħat jew jiem wara li jmissu l-art ta' Lampedusa dawn l-immigranti jkunu diġà qabdu triqithom lejn id-destinazzjoni fejn vera xtaqu jaslu. Oggi molto probabilmente ci sono. Illum hemm pajjiżi bħall-Ungerija li jistgħu jivverifikaw xi tfisser li ma tkunx imħejji biex tgħin lil dawn in-nies. Nistiednek iddurawn mhux biss mal-bajjiet imma mat-territorju u tifhem kif nilqawhom b'mod organizzat u nwasslu biex l-istat u r-reġjun jagħmlu l-parti tagħhom. Oggi invece io vi invito ad andare in giro non solo nelle spiagge ma su tutto il territorio, nel paese di Lampedusa e rendervi conto di come noi siamo riusciti a organizzare bene l'accoglienza e soprattutto ad ottenere dallo Stato e dalla Regione che ciascuno faccia il proprio dovere. Quddiem l-isfida li ffaċċjaw fl-aħħar snin, l-operaturi turistiċi qed iħarsu lejn Malta bħala wieħed mill-pajjiżi li magħhom jistgħu jissieħbu. Jifhmu li ma jistgħux joqogħdu idhom fuq żaqhom għax 80% tar-residenti jgħixu minn din l-industrija. U f'dan il-kuntest li jaraw il-Malta bħala post minn fejn jistgħu jiġbdu t-turisti u jkollhom pont lejn l-Ewropa. Wara kollox, ir-rabta bejn Malta u Lampedusa tmur lura iktar minn 200 sena. Tan din ir-rabta kienet b'saħħitha li l-Ingliżi kienu jemmnu li biex din tkun parti minn Malta kull ma kien jonqos ftit formalitajiet. Xi ħaġa li toħroġ ċar mill-ktieb Essays on Governing Malta ta' Patrick Staines.
Sì, Lampedusa è stata colonizzata nel 1800. Lampedusa kienet kolonja fl-1842 meta l-Borboni kienu jagħmlu parti mir-reġjun ta' Sqallija u ġew jokkupaw Lampedusa. F'dak il-mument kienet okkupata minn żewġ Malti li kienu krew amant il-proprjetarji. Meta ġew il-Borboni l-Maltin telqu mill-gżira u marru lura Malta. E ritornare a Malta. Propju kien f'dan l-ispirtu li l-operaturi turistiċi Maltin tkellmu ma' dawk ta' Lampedusa biex jibdew avventura flimkien. Perché siamo convinti che Lampedusa... Ninsabu konvinti li Lampedusa u Malta, Linosa u Għawdex jirrappreżentaw arċipelagu kbir. Aħna lesti nifokaw fuq Malta għax għandna wisq affarijiet li jagħmluna simili għal poplu Malti. Anzi, noi siamo determinati a spostare il nostro baricentro su Malta, perché noi pensiamo di avere tante attitudini che ci rendono simili al popolo maltese. Michael Zamita Bona, operatur turistiku ewlieni f'pajjiżna, jemmen li ma jdumux ma jisfruttaw il-potenzjal ta' din il-gżira. Lampedusa verament ħajkun destinazzjoni ġdid għal Maltin speċjalment u anke dawk tal-Ewropa tan-Nord. L-Ingliżi iridu jibdew jiġu Lampedusa u hekk ikun hemm flight minn Malta għal Lampedusa, l-Ingliżi żgur jibdew jibgħu Malta u Lampedusa flimkien bħala two-center holidays. Minn Sweden ħajibdew jagħmlu flight diretti wkoll. Jiġifieri rajtu l-baħar kemm ċaru, kemm sabiħ, kemm nadif. Hemm ħafna f'Sandy Beaches, Lampedusa, post ideali biex toqgħod iddur bid-dajsa se tikri d-dajsa tista' tagħmel il-ġiti fuq il-dajjes bħal minn Malta. Il-lukandi huma ħafna sodot għax hawn xi 4,000 sodda. Jiġifieri bażikament u Lampedusa huwa biss nofsija flight minn Malta u nisperaw li f'Mejju li ġej jibda l-ajru dirett minn Malta Lampedusa. Jekk dan iseħħ Lampedusa jista' jerġa' jibda jkollha rabta diretta ma' Malta. Għaliex anke jekk tagħmel parti mill-Italja hemm ħafna elementi jagħmluha eqreb lejn pajjiżna milli dak immexxi minn Ruma. Tant li l-Maltin jżuruha żgur li se jsibu ħafna karatteristiċi li jilqawhom u jħalluhom iħossuhom id-dar. Dan huwa programm li fih is-suġġetti ivarjaw u infatti se nitkellmu issa dwar l-industrija tal-films. Industrija li hija assoċjata mad-dinja sabiħa tal-ispettaklu u li qed tissemma ħafna f'pajjiżna u bir-raġun għaliex qed tħalli l-miljuni fl-ekonomija Maltija. Il-kollega Paula Kawkis tħarġet x'wassal lill-gvern biex nieda politika għal dan is-settur la darba sejjer tant tajjeb. Libyan visa. Official. Pull over for inspection. Sorry, sir, I can't do that. Pull over for inspection! How willing are you to die for your country? I'm ready to go right here, right now. Midnight Express, Troy, Gladiator, Captain Phillips by the Sea dawn huma kollha films li xeni minnhom jekk mhux il-film kollu inġibdu f'pajjiżna. L-industrija tal-films Maltija hija teżisti għal dawn l-aħħar 90 sena u fl-aħħar snin Malta saret għażla ferm iktar popolari mad-djar tal-produzzjoni internazzjonali. Mill-2013 lawn din l-industrija kibret b'650%. Huwa stmat li dan il-progress se jibqa' jirranka. Sal-aħħar ta' din is-sena din l-industrija ser tkun ikkontribwixxiet mal-100 miljun euro b'mod dirett fl-ekonomija ta' pajjiżna. Dan meta mqabbel ma' 29 miljun euro tas-sena l-oħra u 5 miljun euro fl-2013. Sissa din is-sena f'Malta diġà ġibdu 5 produzzjonijiet. Ir-rekord ma jinħass biss fuq il-karta, iżda jinħassew fost nies li jaħdmu f'din l-industrija. Fosthom service providers bħal Kenneth Kassal u Winston Azzopardi. Dis-sena kienet rekord, biss Latina Pictures kellha turnover dis-sena ta' fuq $80 miljun. Dan huwa kollu direct investment ta' flus li ġew minn barra. Barra ovvjament il-films Eġiptien kien hemm films oħrajn. Allura nispera li kull sena tkun bħal dis-sena. Kienet bidla vera inkredibbli, ix-xogħol żdied brata kbira. Tant żdied li ma stajniex insibu biżejjed nies biex nikejterjaw daw il-films kbar li ġew speċjalment. Differenza li rajt li qabel kienu jiġu wieħed tnejn darba kull sentej. Dis-sena
kellna 4 features enormi. Differenza ta' kwalità u anka ta' valur f'din l-industrija kien hemm. This is Mask, Alabama. We are an unarmed freighter. We have 2 skiffs approaching with armed intruders. Potential piracy situation. Copy, Alabama. You should alert your crew and get your fire hoses ready. Iżda għaliex qed tintgħażel propju Malta jew Għawdex għal ġbir ta' dan il-films? Dal-aħħar sentej kellna flus kbir ta' produzzjoni l-barrani. Naħseb li l-raġuni prinċipali hija li kien hemm marketing kbir minħata tal-Film Commission, minħata tal-Gvern, u anka ovvjament l-inċentivi li issa żdiedu għal 25%, ovvjament finanzjarment tagħmel sens għal dal-kumpaniji li jiġu hawn. Iż-żewġ operaturi jaqblu li l-industrija tal-films hija industrija li tiġġenera l-ekonomija Maltija minn kull aspett, iktar milli wieħed jista' jimmaġina. Għaldaqstant huwa fid-dmir tal-Gvern li jmantni din l-industrija. Minn dera lat governattiv qed naraw interess kbir għaliha għax torqod il-kulħadd minn żgħir sa kbir, minn hotel sal stores, kollox. Kull ħaġa li tista' ssib id-dinja tal-films tmissa. Dan huma produzzjonijiet li kollu crew kważi ta' bejn 600 ruħ u 900 ruħ. Fortunatament issa għandna gvern li tista' jkun tkellmu, jkollu problema nsolvija, għax dan huwa daw it-tip ta' films jinvolvu daqshekk loġistikament daqshekk għajnuna. Allura dik għall-inqas qed insibuha issa. Minkejja żieda fl-ammont ta' produzzjonijiet tul is-snin f'pajjiżna s'issa ma kienx hawn politika nazzjonali li tirregola din in-niċċa. Anka jekk min jaħdem f'din l-industrija kien iħoss il-bżonn għaliha. Iżda issa l-folja nqelbet u għall-ewwel darba kien infassal abbozz ta' politika tal-industrija tal-films għal 5 snin il-ġejjin. Dan l-abbozz bħalissa għaddej minn stadju ta' konsultazzjoni pubblika. Fit-19 ta' Settembru li għadda l-Ministeru għat-Turiżmu ta' bidu għal xahar ta' konsultazzjoni kemm mal-privat kif ukoll mal-pubbliku. L-abbozz huwa bbażat fuq il-pilastri ewlenin tal-industrija bħall-infrastruttura tal-industrija, inċentivi finanzjarji, l-industrija indiġena, il-qasam tax-xogħol, l-edukazzjoni, l-iżvilupp tal-ħiliet u screen tourism. Permezz tal-partiċipazzjoni ta' kbir ta' entitajiet fosthom ta' nies li operaw f'dan il-qasam, din il-politika nazzjonali tindirizza l-oqsma fejn pajjiżna jeħtieġ li jtejjeb. Studios funzjonabbli biex nikkejterjaw il-barranin u kemm jista' jkun nies imħeġġa, plus li huma mħeġġa nies dedikati għal das-settur, għal kull dipartiment li jista' jeżisti fil-films. Dan bilan li pajjiżna ma jintażilx biss għal benefiċċji finanzjarji jew għax-xenarji mill-isbaħ li joffri, iżda jibda jkun għażla wkoll għal kwalità tal-scriptwriters, tad-diretturi u tan-nies tekniċi li jsibu f'pajjiżna. Biex titjib ir-riżorsa umana dan is-sajf tħabbar li se jiġi offrut l-ewwel programm postgraduate f'Malta li ser jiffoka esklusivament fuq l-arti u l-industrija ċinematografika. Fil-waqt li bejn 2014 u l-2015, il-Malta Film Commission se tkun investit madwar €1,000,000 f'taħriġ għal ħaddiema u l-artisti Maltin. Bħalissa kif qegħdin dax-xogħol kollu, wieħed bil-forsi irid jibqa' jinvesti u jibqa' jagħti każ u naraw iżjed anzi biex inġibu x-xogħol għax dejjem kien bl-iskossi. Daqqa waħda issa stabilizzat ruħha b'ħafna produzzjonijiet. Nies li ilhom snin joperaw f'din l-industrija bħal Winston Azzopardi isostnu li fil-verità l-industrija tal-films internazzjonali hija komunità li fiha kulħadd jaf il-kulħadd. Fi kliemu, you are only as good as the last film you do, u għaldaqstant appella biex pajjiżna joqgħod attent u jżomm reputazzjoni għolja. Promise me, just come back. Il-futur għal din l-industrija jidher li se jkun wieħed sabiħ. Bil-promozzjoni li ngħatat Malta s'issa u politika nazzjonali appost tal-films, pajjiżna mistenni jkun iktar kompetittiv. U dan ifisser li anke l-Maltin li jaħdmu f'din l-industrija mistennija jkollhom kundizzjonijiet aħjar tax-xogħol.
Nafu li matul is-sajf bqajtu issegwu l-mezzi online tagħna u issa biex ngħidu hekk għandkom raġuni oħra. Dan il-programm tistgħu issibuh sħiħ fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube u fakkarkom ukoll li għandna paġna Facebook. Grazzi tal-li kontu magħna lejla nawguralkom il-kumplament tas-serata tajba.